Ibnu rċieva borza demm għax kien marid bil-kanċer. L-għada beda jagħti d-demm. Ext Armana kienet frendo, missier il-mibki Jerome li propju lejliet jum il-missier spjega kif ibnu tawal ħajtu għax kien hemm min ta' d-demm għalih. Fil-fatt jiena l-ewwel motivazzjoni kbira li ġiet biex insir donor tad-demm kien propju meta rajt l-ewwel borża tad-demm tiġi għat-tifel tiegħi. Illum il-memorja ta' Jerome baqgħet ħajja permezz tal-Fondazzjoni Smiling with Jerome li tagħmel xogħol fejjiedi fil-komunità. Kif tisħaq donatriċi oħra tad-demm li tagħti d-demm hija donazzjoni sempliċi iżda tirrikjedi qalb kbira għaliha. Fir-realtà hija donazzjoni ta' ftit ħin minn ħajjitna għax il-demm jiġi ripplejsjat fil-ġisem fi ftit sigħat. Jiġifieri tixrob żewġ tazzi ilma u l-għada jkollok l-istess volum ta' demm li kellek qabel ma tajt. Joanna Pecorella ilha 30 sena tagħti d-demm u tfisser it-transfużjoni ta' demm bħala qoti ta' mediċina. Taf illi marret borża għand xi ħadd jew iktar minn xi ħadd wieħed illi ħassalvalu ħajtu għax da ma jagħtux demm mhux xi ħadd li għandu bżonna. Ġifieri hija mediċina nistgħu nagħtu minn bniedem għal ieħor. Dlonk jaqbess kienet frendo missier Jerome li spjega kif id-demm ma jiġux bżonnu biss vittmi ta' inċidenti, iżda dawk morda bil-kanċer ikollhom bżonn kemm donazzjoni tad-demm u minn xi daqqiet donazzjoni ta' ċelloli bojod tant bżonjużi biex tibqa' f'saħħtek. Jiena kont in-naħa l-oħra qed nara t-tifel jieħu d-demm, allura naf xi tfisser. It-tifel darba qal li xi ħaġa li baqgħa stampata sal-lum f'moħħi qal li pa imnalla li jew id-donors tad-demm. Għad kienet jara dawk il-borroż ġejjin għalih u nrid inkun parti minnha. Intant, f'ċerimonja li saret fil-Palazz Verdala, l-Istat irrikonoxxa li xejn inqas minn 17 il-donatur tad-demm. Fil-preżenza tal-President ta' Malta, George Vella, twassal messaġġ pożittiv favur id-donazzjoni tad-demm fosthom minn kor ta' tfal li kantaw silta bl-isem ta' Nagħtu d-demm, nagħtu l-ħajja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.